It-tim ta' Malta Stars, din huwa Manuel Borg li minn ġewwa l-padiljun tal-Qroq insellmilkom Michael Christensen, il-pivotu mbagħad minn Jeremy Fenech, Chris McLean u l-barrani. Dejjem insibu wkoll in-numru 2 jiftħu l-iskor huwa l-Kavallieri. Il-tim tal-Kavallieri ikunu qed jikkonsidraw ir-raba' post tagħhom. Jilqgħu wkoll tajjeb ikun Merċieqa, kontrattak veloċi, distanza neċessarja, Kakija minn bot. Jolla tajjeb id-difiża, jirnexxielu. Kawzi jattiv il-ballun. Jerġa' jiskurja. Andrew Tabone. Iżammar ballun taħt il-lesta, tajjeb ħafna. Jerġa'. Jerġa' minn barra. Sfurt. Kawzi. Minn barra. Jirsisti għal Clement Derix u jipprova Derix jistenna lil Christensen jippożizzjona ruħu, jaħtaf il-ballun Fenech, rebound Jiri, Rawsi, pożizzjoni tajba, jgħaddi lil Zammit. Kempa tajba! Kollu huwa jagħmel jnaqqax ismu fuq il-markaturi u jiskurja r-rizz. Spiċċa hawnhekk il-kampjonat għal daw iż-żewġ timijiet sakemm niltaqgħu flimkien għal dak li huwa knockout. U aħna nerġgħu niltaqgħu għal logħba oħra minn hawnhekk minn ġewwa l-padiljun tal-Qroq. Dan huwa Manuel Borg li flimkien mal-kollaboraturi tiegħi Debbie Shaw u Luke Zammit insellmilkom u nawguralkom il-lejl tajjeb.